Impressions, wirja ta' proġetti diġitali mill-istudenti ta' Digital Arts fl-Università ta' Malta. Bħalissa 21 student se jigradwaw bil-baċċellerat fil-Fine Arts in Digital Arts qed jippreżentaw proġetti differenti ta' arti diġitali li jinkludu graphic design, animazzjoni, fotografija, videography, 3D graphics u aktar. L-esibizzjoni saret fl-Università f'dawn il-jiem u matul l-attività prinċipali tkellimna mal-koordinatriċi tal-esibizzjoni Amy Greg Pirotta. Huwa l-proġett tat-teżi li għamilna, ovvjament kulħadd studja u għamil riċerka fuq ħafna affarijiet differenti. Pereżempju jien għamilt ir-riċerka fuq il-prodotti Maltin, fuq il-marketing u l-identity tal-brand. Għamilt brand li hija Ayana li tifoka fuq il-prodotti Maltin biex issir self-care brand. Basikament għamilt il-artisan soap, candles, għamilt ukoll il-body scrubs u għamilt il-branding u l-website tagħha. Saret bħala proġett tat-teżi. Imma ovvjament peress li nfaqna ħafna flus jien ukoll ħafna nies oħra, ftit minna qed nagħmluhom bħala proġetti kbar, businesses żgħar, jien ħajkolli l-affarijiet online. Min pereżempju diġà ġew ħafna nies minn design firms u fil-market tagħna u kellmuhom min kienet jagħmel xi ħaġa fuq architecture u interior design u kellmuhom u stidnuhom biex jagħmlu business magħhom. Allura dik kienet jisu l-impression tagħna tal-arti u l-istil tagħna, imma fl-istess ħin qed nuru l-affarijiet li qed nagħmlu lin-nies li qatt ma kienu jaraw l-affarijiet tagħna kieku ma kellniex din l-opportunità li tawna l-università. Il-website qiegħda hemm biex ovvjament din l-exhibition qiegħda jumej biss. Allura mhux kulħadd seta' jiġi llum biex kun hemm biex anke bħala portfolio għalina. Tistgħu taraw fuq www.impressionbfa.art. Il-proġetti ta' kulħadd qiegħed fuqu, hemm ukoll il-links tas social media tagħhom, tista' tibatulna biex pereżempju jekk hemm xi ħadd li interessakom biex tkellimhom iktar tista' tibgħat fuq il-website li hemm hemmhekk, tista' ddur il-proġetti kollha tagħna. Bażikament duruha nisperaw li tieħdu gost bl-affarijiet li għamilna bħalma aħna ħadna gost nagħmluhom. Preżenti matul din l-attività kien hemm ukoll il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista għall-Arti u l-Kultura Ġuli Zara. Jiena dejjem tkellimt favur l-arti hija tagħmel is-soċjetà tagħna ħajja u mingħajr l-arti tista' timmaġina s-soċjetà ta' dwejja jista' jkollna. Nafu kemm anka fi żmien il-pandemija l-artist bata u allura rridu naħdmu u nagħtu iktar importanza lill-artist. Jiena nawguralhom rajt ħafna proġetti tagħhom li huma interessanti ħafna u nemmen li jaslu biex ikollhom anka xogħol f'dan il-qasam u mhux jispiċċaw jagħmlu affarijiet oħra u għalhekk irrid naħdem anke jien f'dan il-qasam li nara illi jkompli jiftaħ u jkollna aktar studenti wkoll illi jistudjaw f'dan il-qasam. Kien Kutajjar, Net News.